نسلملكم ونلقاكم على بروجرام ايهور بروجرام ايهور فولي دالودو ام دا شييبس والورا برماتولي ساكم نرانكاو نسبرا اللي انتم كلكم ليل طيب وتمستريح كيف نايدو ام تو حديدة اك نشليه كوي من اللوم التم سابي حفنا جفيري ججا دينا من يم كسخي مش اش عدا مش كسخا فلا شي يما دالودو اك انك شهرشت بش مور انجبل غادزتي حسي ديكلار يا فريسكا اللي تاتيك لانرجيا والصحة وداك لناوغراركم اللوم انرجيا وصحة تبقاوش تتقاتسو في الصد jew fuq is-sufan kif ngħidilkom is-soltu u mhu minn hemm anzi jekk ikolkom ċans oħorġu barra gawdu n-natura u gawdu l-arja pura fejn baqa' għandna. Imma fiċċuha u pruvaw sibuha għax tagħmlilna is-soltu tagħmlilna l-ġid. Is-soltu jienu ġej daqqa nara ċ-ċiklisti, nara dawk li jħobbu jiġġugjaw fil-għodu, però llum rajt ħafna illi ma tarafhomx fit-triq, jiġifieri ġiġaw minn qed jiċċelebra il-karnival kien hemm xi erba' f'xi parrokka kbira hekk goffa u ġar b'wiċċhom bil-maskra ma nafx fiex inqamu dal-għodu biex jiċċelebraw daqshekk. Però kif tafu int jista' jkun ma raqdux kienu ġej minn xi parti probabbli. Però llum il-jum tal-karnival ukoll għal dawk dilettanti u li jħobbu jien inawguralhom illi t-temp jibqalhom sabiħ hekk ħalli gawduh u dak kollha illi jħobbu jiċċelebraw allura imorru jiċċelebraw. A propositu anke fil-gazzetti tal-lum naturalment jirrapportaw illi għandna l-karnival interessanti illi l-aħħar kellna lill-Ministru De Marco li meta iltaqa' mal-kumitat insomma ma' min jieħu sehem fil-karnival. Allum ta' min naħseb wasal iż-żmien li ndaħru daqsxejn satira anke politika fil-karnival. Naturalment il-kumment sar ftit wara x'il-karrijiet ikunu lesti u l-affarijiet kollha li huma relatati, però interessanti illi min mara għawdex imma mbagħad immur fil-karnival ta' għawdex hemmhekk is-satira politika teżisti wkoll għax rajna għandha ħafna ritratti llum fuq il-gazzetti bil-pappagalli illi naturalment qed jagħmlu referenza għal programm ta' Bondi Plus meta kellu il-Franco De Bono u qallu mela jien pappagall tiegħek u diha ħadet ukoll. Imma insomma jiena qed ngħidha di biex nuri li jew wieħed minn dawk li nemmen li għandna nibdew nitqgħu ftit bina nfusna ma neħdux il-politika daqshekk bis-serjetà għax tagħmlilna ħafna ġid. Id-direttur jiġbid l-attenzjoni biex ma nagħmilx introduzzjoni twila ħafna u se nobdih jien għax il-ħin huwa limitat. Fil-fatt se nintroduċi mal-ewwel lill-mistednin tiegħi li bipjaċir nilqaħħom fil-programm folji naf li telliftom forsi l-għodwa ta' fil-għodu tal-ħadd, imma bipjaċir nilqa' miegħi lill-Charles Azzopardi. Kif inti Charles? Tajjeb dal-għodu, grazzi. Omna tajjeb ħadida omna. Tajjeb ħafna. Il-Perit Jasmine Miljiet, għandi pjaċir nilqa' hawnhekk ukoll. Is-soltu tqum kmin inti ġes jew jew. Imma mhux daqshekk. Għom t-iġġar mis-soltu l-lum. Ġiviri ġertek t-għum daċċej għabel il-soltu. Iva. Da' zmin u koll ġili ħadsen fil-maratona, tara n-nisi trenjaw għal-maratona li nasepija jom naħirħad, ċaz, tibda tara ħafna iktar n-nisi jġru. Għalek u ribda. Jamlu distanzi twal ħafna. L-lum nejla li jom daw kliet in-vittoro. Insellmilhom. Xorta tista' tagħmilha. Lek ma tkunx ittrenjat kun bdejt tippreparax lejn minn qabel ma tagħmel. Ħanajlek għandek eżempju għal għandek il-ċans. Bonġu ċans. Għax xi jagħmilha l-maratona soltu tqok bien iċars jew. Ejva dejjem għax il-ħadd bħalma qed jgħid inħobb nintgħu mal-ħbibek u mas-sitta nkunu barra on the road hekk għall-arja friska li semmejt inti. U hija tajba. Insomma, lit-telespettatura jgħidulhom li ġa tajtkom kapuċċino jien. Ġifieri tiegħek kesaħlek probabbli għax ma nħaqdu ċans, imma ġifieri ġiġa ħadd ħsibkom jiena. U naraw daqsxejn l-artist kif qam illum. Bonġu, tidher it-trimja tiegħek illum daqsxejn differenti mis-soltu ma nafx. Jew il-karnival. Għalhekk, inti wieħed minn dawk li tajt. Nitrimja ftit id-daqna u jiena mill-karriera twila fil-karnival bas politi. Ġifieri. Għax inti wieħed bil-ġlek u bl-ingravata fil-karnival. Inti wieħed minn dawk li temmen li l-karnival is-sena kollha barra dawn it-tliet ijiem. Mhux nemmen huwa fatt. Għaliex huwa fatt? U nħorġu barra fit-triq. Patriċ wis u biex tirrealizza li aħna ngħixu ħajja karnivalata l-ħajja tagħna, ġifieri. Ektara, ektara inti. Ektir. Anke xi biċ-ċarti minn tiegħek hekk karnival. Le, inkopla dejjem mat-tema. L-arti, l-arti. Il-karnival. Huwa briju, huwa bluha, alienazzjoni. Huwa alienazzjoni. Hija ħajja tal-alienazzjoni. Ngħixu f'din. Aħħarsu nkunu kontinwament fokati fuq dak kollu li qed jiġri. Insomma, l-Italja nara sek kultant tajjeb, imma mbagħad meta tiffaċċja r-realtà tal-ħajja mbagħad ma tantx ikollok ħabti taħrab minnha. Però ħa naraw x'qed jgħidulna l-ġurna il-gazzetti ħa nagħtu daqqa tajn ta' ġifieri mbagħad nidħlu fihom u naraw. Fil-fatt nistgħu ngħidu illi l-iktar ritratt komuni li jista' jsir wieħed isib fil-gazzetti huwa propju wkoll
il-ħatra jew inkella il-ħatra prattikament li saret il-bieraħ waqt ċerimonja spettakolari fil-Vatikan fejn kellna numru ta' kardinali u fosthom kellna il-Patri Agostinjan Malti Patri Prospero Grek illum mhux Patri issa sar it-tieni kardinal fl-istorja ta' pajjiżna. U rajna propju l-bieraħ iċ-ċerimonja kien hemm anke l-President u l-Ministru tal-Affarijiet Barranin li attendew Rajnew fuq il-mezzi ta' xandir fil-fatt u ħafna mill-gazzetti qed jitkellmu illi dak kien jum ta' ferħ għall-Knisja Kattolika Maltija, min jaf kemm konnilna ngħidu Malta Kattolika, 90% tal-popolazzjoni. Kif qatt ma kellna kardinal? Fil-fatt kellna xi wieħed ma nafx kemm il-sena qabel u llum issa għandna t-tieni kardinal. Interessanti wieħed jara l-umiltà ta' dan il-patri fil-fatt ħafna minna għaskonna nafu bih, ġifiri għax dana biex najtek il-maġġoranza ta' ħajtu propju fil-Vatikan, propju f'Ruma, huwa teologista magħruf milli ħadem ħafna anke mal-kardinal il-Papa ġifiri illi qabel ma kien Papa. U wieħed irid japprezza u jara daqsxejn l-umiltà tiegħu meta qal fil-fatt toqgħodux tintilfu jekk sirx kardinal jew le ma bqgħu żommu l-fidi illi tal il-poplu Malti San Pawl. Għalkemm għal ħafna nies San Pawl barra l-fidi ġabna wkoll f'sessina f'affarijiet oħra wkoll, ma ħallu dawn. Il-kulħadd, jekk naraw il-kulħadd illum tgħidilna tfakkar il-50 sena mill-elezzjoni ta' Frar l-Iswed jew ta' Frar tal-1962 fil-fatt kellna ċelebrazzjoni illi saret propju ġewwa l-isla u hemmhekk fost l-oħrajn kien hemm diversi mistednin li tkellmu dwar l-elezzjonijiet tal-Dnub il-Mejjet u fosthom għamel diskors anke Joseph Muscat illi tkellem dwar illi għandna nfakru daw l-avvenimenti mhux b'sens ta' nostalġija imma biex nitalmu minn dawk iż-żminijiet u saħaq ukoll li meta ngħidu rridu nħarsu lura lejn il-passat għandna naraw il-passat kollu u mhux il-passat remot jew il-passat riċenti biss. Imbagħad il-kulħadd ukoll tagħtina hawnhekk il-Kardinal Prospero Grek fil-fatt għandna referenza liha u anke il-Karnival dawn huma il-tliet stejjer prinċipali illi propju insibu fil-gazzetta kulħadd fil-faċċata naturalment ta' quddiem. Jekk immorru għat-torċa issa fil-fatt it-torċa hawnhekk tagħtina fil-faċċata ta' quddiem diversi stejjer illi mbagħad insibu d-dettalji tagħhom fil-paġni ta' ġewwa tgħidilna jridu jaħbu il-prekarjat wara li Vince Farrugia sejjaħ lil ħaddiema prekarji bħal Raġel Jeden. Tony Zarb jisfida lil Farrugia qed jitkellem għal Vince Farrugia illi tkellmu kif tkellem ukoll Joe Farrugia. Vince Farrugia huwa d-direttur ġenerali tal-GRTU waqt li Joe Farrugia huwa d-direttur ġenerali tal-Malta Employers Association u daw prattikament kellmu għalu isma' di tal-prekarjat tax-xogħol ġifieri b'kundizzjonijiet prekarji donna qed tintnefaħ wisq u mhux sewwa li kulħadd jintefa' fl-istess keffa u ngħidu li l-employers u kull min iħaddem qed iħaddem dawn il-kundizzjonijiet. Mill-banda l-oħra il-unions fosthom fuq quddiem il-General Workers Union qed tgħid li qed tiltaqa' ma' ħafna każi ta' impjegati li qed jingħataw kuntratti b'kundizzjonijiet inferjuri għall-aħħar kultant, mhux kultant ma jirrispettawx. Laqqas il-liġi tax-xogħol dak li hu mitlub minimament fil-liġi tax-xogħol. U allura qegħdin anke jsemmu każi fejn anke f'dipartimenti tal-gvern jew f'kumpaniji tal-gvern illi qed jitħadmu ħadmina b'dan il-mod u allura qam din il-battibek issa bejn min iħaddem u r-rappreżentanti tal-ħaddiema fuq ix-xogħol prekarju. Għandna hawnhekk tħarriġ tat-torċa illi tgħidilna maġġoranza taqbel ma' l-argumenti ta' Franco De Bono. Il-maġġoranza ta' dawk li wieġbu għal tħarriġ li għamlet it-torċa fl-ħarbin jaqblu ma' l-argumenti li anqal id-deputat Franco De Bono. Ira ħani għafti ta' unek, l-għalix ġeġi semmejċi tlet suġġetti, ġiviri kanna il-Papa, il-xol prekarju, prekarju dak li għet jamel Franco De Bono, u xtaqt nibda nieħu daqxej reazzjonijiet, ċar, sinti forsi anke mill-istejl li rajda l-għodu għek.
اه هنا نحسب اللي لو الحاجة نسلم لي لكن نسلم اللي بتاعنا ومنك وده كله اللي قادين يراونا ونشتي اللي يلدعو كله اللي بارتيشفاو في الكارنيفال وعملوا الكاريت بير هاد ديسبيشيني بير ديسبيشيني رادك الكارون المهرب شورت سيركيت مسيك انت فهم الخدمة سنة و يشير لهم الدنيس ينعطاو كل عينونا خلي يكملوا دين التراديزيوني اللي اوفيامنت هي تراديزيوني سابقة. ما ساعتنا بوليتيكا تاع بيتشا سيدي. اي فاي في في. سنت بوليتيكو سوا. فهمني اللي ويهات كون يستعيد بسام نقرا انكا به نفسه ما تعمل شيء خساره جيفيري ايطاليا يعملوها هافنا. اكو. جيل انسرتايت مورتيم ومور نارا شوسف ابوستا في كون يم داتا ساتيرا كون يم البوليتيكي كل خط يتخاق فمن بعد تقعد تتنت لي ديك الساتيره ما تكونش تقبز فوق الانسولت بيرسونالي جي فيت بيرسونال تاع البيرسونا جي فيت الساتيرا يا وحده نحسب من الاسبيت الليتراري تاع نصبيه لي تفهم مساج طيب انكا للسوشيتا نجي في تيتال على الستيلي عندنا الدوم نحسب دي ديتاتور شادو لودو لا تتني تاع لي فوق ديفيرسي اسبيتي الريالتا تاع شغل بريكاريو اللي قد يكبر هي فيريتا مانويل هنا نكونوا قاعدين ندوروا الديار يكلمونا زازاخ اللي قد يخدموا في القسم تاع الكير وركينج بريزمبل يخدموا في القسم تاع السكيورتي قد يخدموا في الانكا بحال كلينرز اللي داون يجوا ريستريتي اللي يكونوا سيلف امبلويد يعملوا الفي اي تي رايتو الفودرتي كلها نورمال اسوشياتي مع الامبيغاتي و متى انت يكولوك نيس و النمرو قد يكبر مش هي عشا حاجة مش هتنيت ليها كريزي اما النمرو قد يكبر و نحسب الفات اللي داون اموهوت من نوم اللي بلاربين سيا في الجمعة ما يلاحقوش الباقة مينما هي الريالتا ام منهوت من نوم اللي يخدمو 60 hours a week بيش الباقة تاخهم بالكنت مس 700 يورا داون تاروم فاتي و نحسب اللي دان الالمنت الرسبك ياروهو انكا في الستاتيستيكا متى اللوم راينا اللي الناس لادين يقربوا لها الفقه لك نيدوا لها الفقه لستكون رلاتيف أم الفقه لكون ريالي هو تلا على 84,000 اجي في الزديد بنت كومبارات بالسنة 2008 سلوم دنيا ستستكى لهارجت ريجنتمنت ونحسبت الرسبك يا اللورا اللي effettivement داك اللي قد يجري في الأسام ekonomiku من نار ما يدخل فافنا دتالي وكل راينا الأخر فيغوري اللي داك البيتشا من الجيت اللي يخلق البايس اللي يمور على حديمة على الفاميلي تاعنا على الباقي تاعنا نقص البرشنتوالمنت متى كومبارات وكبروا اكتر الاسبت تاع البروفيت دان هو فينومنو اللي قد يجري ما الدنيا كلها امي يا ريالتا والله رمبات يقولك داك الامبات نيجاتيف سوشيالي وما نستاوش ننيوراوخ ينا اللي يدسبتيني هو اللي ما نفش شكين دا مش هتخوف البطي باك اللي يما للحديم دايم يجي attaccat li jisus peċieku kunem tnaqis fit kabbir ekonomiku torta l-ħaddim, torta l-paget għal-ħaddim mujiex il-kas f-pajizna fejn il-paget għal-ħaddima zdiedu minimament kellna xie sena wahda li zdiet iktar mil-produtti ġifiri aħna fejt itlu l-paget għal-ħaddima komparat mal-komplement għal-Europa statistikament konna kompetittiva ħafna daw l-axħar erbasni mux il-kas li l-paget għal-ħaddima zdiedu għanzi meta wieħed jiffattorja l-inflazzjoni li zdiedet ħafna allura f'termini reali il-purchasing power naqas. Ġifieri dan qed ikollu mbagħad jirrispekkja ruħu fuq il-kabbir ekonomiku huwa katina tifhem inti sew dan għax inti kellek żmien twil anke fil-qasam industrijali u ekonomika li tifhmu ħenżon kont hija xi ħaġa. Allura illi niffukaw li donnu il-pagi tal-ħaddiema huma il-problema prinċipali tan-nuqqas ta' kompetittività nkun definittivament qegħdin niżbaljaw u ndaħlu rasna fir-ramel minn flok nanalizzaw fejn huma l-problemi reali l-isfidi reali li pajjiżna jrid jindirizzaw. Ċar professjonalment inti bħala terapista tal-familja ikollok problemi relatati ma' din is-sitwazzjoni ġibir kemm realistika. Fil-fatt kont se nkompli ma' dak li beda jgħid Charles, irridu naraw l-impatt fuq il-familja wkoll, ġifieri dana. Qed jgħid Charles, qed jaħdmu 60 sija pereżempju fil-ġimgħa li wara jgħalli nintaqa' miegħu kuljum fenomenu li qed nagħmel id-door to door issa u tibda tara n-nies fis-seba' ta' flaxija number one għandek second peak time fit-traffic. Ġien ġej minn naħa tal-Marsa imma l-ħalaxa tara t-traffik jerġeb dejjes saġna, ġifieri n-nies għadhom sejr illura mix-xogħol għad-dar.
U d-dor tu d-dor, mur fi s-seba ta flasġija, s-seba u kwart s-seba u nus ta flasġija, tħabbat n-nis nufs id-djar vojti. Ġifiri, dika, dak u l-impat fuq il-familja, diġa, għet naraw il-familja titkisser bieċa bieċa, u nibdaw naraw il-rati ta' separazzjoni jizdiedu, un bat, speċi għet najdu naħdmu sit-tensija, which means l-ħin tal-familja għet jonqos, l-ħin tal-kopji għet jonqos, dan ifisser iktar. Iktar disgwit, ħafna drabi, iktar eja, iktar problemi, tfal. Umbat l-sorprizi te jkunu, meta mbatt tiftaħ ir-radio u tisma' reklam fuq il-work-life balance. Inti kif jista' jkollok il-work-life balance jekk inti ma tistax tinnegozja x-xogħol tiegħek, jekk inti ma tistax tajt isma' jiena nixtieq naħdem 40 sija u naqla biżejt m'hemmx 2000 ta' senjur, ma naqla biżejt, ma laqas bidawk in-nies ma jkunu jistgħu jgħaddu u tarhom, ġifieri kulħadd il-mara u r-raġel bil-part-time. Job wara xogħol tagħhom li hija sedu. Però flok tara d-diskussjoni fuq daw il-kontroversi li qed jinqalgħu. I mean l-isfortuna ġifieri flok id-diskussjoni vera biex naraw jekk nistgħux insolvuha din ħaġa, naraw il-batti bekk bej l-individwi ta' bej Tony Zarp u Vince Farrugia li at the end of the day hija biex ħaġa bej żewġ persuni mhijiex xi diskussjoni jew dibattitu li jmurlek biex isolvi l-problema. Però ma' din kien oħra din il-ġimgħa kenna il-President tal-Malta Employers Association li qal li mhux vera l-istatistika ta' self-employed żdiedet għax hawn abbużi mill-impjiegi ta' self-employed. Għax din ftit nies jafuha jiena naf nies, pereżempju nsemmiha bisimha il-Posta Limited. Il-Posta Limited timpiega nies flok timpiegom tingaġġjhom fuq il-abilities bħala impjegati, timpiegom bħala self-employed. Jitħallsu bil 525 an hour, m'għandhomx drittijiet ta' xejn, ta' bonus, ta' lif, ta' sick leave, ta' xejn, jiġifieri mhux biss il-problemi mal-familja, innuqqas ta' kundizzjonijiet li għandhom ta' xogħol. I mean, il-kollhom sick leave, la jkollhom xejn ma jkollhom. Inħallsu l-bolla. Il-persuna li għandi f'moħħi. Il-persuna li għandi f'moħħi għandu ċirkostanza id-dar li huwa l-unika breadwinner. Għalli allura biex jiena inġib paga sostanzjali, għalli kollintella sigħat bl-addoċċ mitzija fil-ġimgħa. Imma ara. Ara x-sagrifiċċju kbir. U flok ikonna diskussjoni jekk hawn xi prattiċi ħżiena ta' xi major employer tipo. Nodu ngħidu għax l-istatistika ma jiflettux. Naħseb qed inkunu nagħmlu disservice lejn daw in-nies, nibqgħu ngħidu li mhux vera, nibqgħu nsemmuhom en passant, imma mbagħad għandna organizzazzjoni tipo l-ITC jew naħseb hemm affarijiet. Anke l-education conditions of employment. Ma tippermettihomx dak l-Industrialization and Employment Department. Il-dorma huma nattivi. Jiena naqgħod naqra reżja puntajja b'ħafna li dawn huma l-problemi jekk jridu nkunu seri jridu niffukaw fuqhom. Ħa nagħmel qesajdu wkoll parentesi żgħira għaw employers li fejn il-ħaddiem għandhom il-kundizzjonijiet tax-xogħol u jkunu rrispettati ħalli ma nitfawx illi kulħadd jagħmel dan l-eżerċitu. U primarjament u ma ġifieri biex niktar forsi nagħmilha fil-perspettiva. U l-iktar li wieħed jara l-ħaddiem huma protetti huma fejn jkunu unionized. U dan naħseb huwa element li huwa element importanti, mhux sempliċement biex inti jkollok il-bilanċ u naħseb dan il-bilanċ jekk irridu verament li dal-pajjiż jiżviluppa b'mod ekonomija soċjali ħalli nsejħu lek forret illi il-poter jew is-saħħa li għandu il-ħaddiem għax mingħajr il-ħaddiem l-ekonomija ma tikbirx, mingħajr l-investitur l-ekonomija ma tikbirx u mingħajr il-gvern li jkun tar-regolatur veru f'dawn l-affarijiet l-ekonomija xorta ma tikbirx. Jifieri kif ħalli nirrikonċiljaw dawn li jidhru huma qishom forzi kontra xi xejn. Meta fil-fatt mhumiex forzi kontra xi xejn, jiena il-Ġermanja nħobb nara bħala mudell. Il-Ġermanja bej l-union li huma strongly unionized hemmhekk il-ħaddiema bej l-employer u bej il-gvern għandek koalizzjoni illi tant jirnexxielhom meta jinqala l-inkwiet ikunu kapaċi jiffaċċjaw l-inkwiet bħala mhux jaħarbu l-isfida mhux jgħidu li din ma teżistix, mhux min jissolleva li għandek problema jgħidlek dak qed jgħid il-ħmerijiet le, if there is a problem they face the problem, imma jirnexxielhom jħorġu minn iktar malaj. Jindirizzawha u kif ukoll iħarsu l-interessi tagħhom ilkoll. Naturalment għandna problema. Mela il-cost of production tagħna huwa għoli. Sal cost of production huwa mamul minn kemm huma il-labor cost meta għandek
għandek affarijiet oħra, induced cost kemm għandek sick leave, vacation leave u bonus, etc. U għandek oħrajn tipo it-tariffi ta' dawlu l-ilma. Forsi vera li l-kumpaniji tagħna ma jaffordjawx jollu l-pagi at this stage għax il-production cost tagħhom. Però ejja naraw jekk hemm fejn il-gvern jista' jtaffilhom, ħalli l-pagi jollew ftit għax Dak innejdu li inti tkollok mhux tliet forzi kontra xulxin, imma tliet forzi li jaħdmu għall-bilanċ. Jekk irridu nibqgħu kompetittivi ma nistgħux nollu iktar mill-. Il-cost of production. Imma ti tista' tbaxxi x'imkien biex tkun tista' tolli x'imkien ieħor. Kif tolli l-produzzjoni, jes, huwa importanti għalhekk qed jien ma rridx ngħidu sma' il-pagi. Le, mhux il-pagi. Illum rajna li l-pagi mhuwiex l-element prinċipali, jista' jkollok inti x'tip ta' investiment qed ikollna. U r-realtà hu li l-investiment these last years anke l-aħħar statistika ħarġet il-ġimgħa l-oħra, kemm l-investiment privat naqas u ħafna qed jopera minn flok jarġa' jagħmel reinvestment. Michael ġdan, il-qasam per eżempju ta' turizmu, x'qed jgħid lek isma' in-numru ta' turisti ġew u nikkonċeduh dak huwa pożittiv. Imma mbagħad il-qlieħ illi fl-aħħar mill-aħħar kellhom minħabba l-kost u għaw ġeżmon semma per eżempju kwistjoni tat-tariffi tad-dawlu l-ilma. Hemm dik u hemm anke affarijiet oħra. Manwel inti kont fil-Union, niftakar jiena meta darba kien hemm diskussjoni biex innaqsu l-public holidays biex forsi innaqsu l-cost of production. Jiena lija ma kienx hawn diskussjoni onesta, ġifieri l-German Workers Union kellha resistenza fundamentali. U naħseb dikha kienet dejn ftit, ġifieri kulħadd irid iċedi xi ftit, ġifieri jekk il-ħaddiema jridu jċedu forsi xi drittijiet li għandhom li mhumiex għalija bej public holiday u vacation leave. Vacation leave huwa sagrosant. Imma l-public holiday mhux bil-fors in-numru li għandna sagrosant. Jiġifieri ejja naraw x'nistgħu inċedu biex il-ħaddiema vera ntejbulhom il-kundizzjonijiet, imma l-pajjiż jibqa' produttiv. Jiena forsi fuq dal-punt li rridu nirriflettu, is-suq tax-xogħol illum qiegħed jinbidel, jiġifieri wieħed irid jirrealizza illi anke l-mod kif il-lifestyle minħabba l-lifestyle, ġifieri jiena għandek nisa li jippreferu jkollhom żewġ part-time jobs, pereżempju jekk isibu milli jkollhom full-time job, pereżempju. Ġifieri rridu nirrikonoxxu illi l-mod kif isir illum ix-xogħol m'għadux kif kien qabel li intħalt f'job għall-omri u ħanibqa' għall-omri. Però mill-banda l-oħra aħna jiena għadni nemmen illi qatt m'għandniex l-istrutturi biżejjed minn kejja noqogħdu ngħidu għax li tisir u m'għandniex pereżempju aħna l-istudenti tagħna li joħorġu mill-università u se jfittxu karriera daw, ħafna minnhom anke professjonisti. Kemm qegħdin jiġu trenjati għal dik li ngħidula employability. Jiġifieri li bniedem jagħti servizz għal numru ta' snin, imbagħad irid ikun kapaċi jagħmel xogħol anke ieħor jekk hemm bżonn, jiġifieri irid ikun hemm. Il-multi skills, jiġifieri almenu il-kollom il-bażi ta' bniedem illi jisma' jekk ġiet fabrika hawnhekk għamlet 10 snin. U spiċċat minn hawn għal raġuni oħra, daħ jispiċċaw barra. U għax għandhom 45 sena u għandhom 50 sena ma jistgħux isibu xogħol. Qed tidħol ta' jiena nil-lekċerja ftit hawn f'istituzzjoni jew privata u l-biċċa kbira tal-istudenti huma impjegati eżistenti li jkollhom 30 u ftit anke ftit ikbar li jridu jżidu il-ħiliet tagħhom u ċ-ċertifikazzjonijiet tagħhom biex jkollhom iktar flessibilità fejn jistgħu jaħdmu. Ġifieri u jekk tara probabbli l-università hija l-iktar waħda behind fihom dawn. Inizjattivi privati probabbli. Inizjattivi privati, però mbagħad għandek ħafna il-professjonijiet l-accountants daħlu għadġa il-continuous professional development. Qed isir kważi bil-fors li inti tagħmel numru ta' sigħat ta' training kull sena it-teachers jagħmluha wkoll. Ċertu għosu pereżempju fl-oqsma tal-psikoloġija, il-kors naqsuh minħabba li rid tiġi lajn mal-Ewropa, pereżempju, korsijiet oħrajn ukoll mhux. U laqas ikollhom ħin allokata għall-placements. Dak l-ewwel l-mataru l-placements. U naqsu ħafna fix-xrin kjaw. Fridaw jaqraw il-kodba u mbagħad meta tiġi biex tabad jiġ. Anke biex sempliċiment tagħmel jiena aħna nirranjaw skola tal-Family Therapy, l-Institute of Family Therapy. U meta tirċievi s-CVs, li ma jkunx ħafna drabi s-CV format standard tal-Ewropa. Tal-Ewropa, tal-Ewropa. Ikun hemm il-qasja fi għamel CV. Ekku.
Sura ta' nisa, għabel konna nirċivu servizzu tibqa tajta, ta' għas nistan aċċetto. Ma dawa suġġett tal-education li qbadna naħseb huwa importanti ħafna. Tridik employability u koll li inti taf tagħmel CV, li inti taf tikteb ittra, li inti taf tagħmel ċertu affarijiet bażiċi biex tintogħob biex timbih. Għax jiena dima nifhimix, pereżempju. Manuel, naħseb ma sejna suġġess skużani tamma forsi li għandlu li daw l-aħħar statistika li kellna fuq l-edukazzjoni li n-native place jagħna fuq l-scoreboard fost fl-aħħar, aħna għandna dal fenomenu f'pajjiżna. On education. Aħna nonfqu daqs kemm jonfqu pajjiżi bħal Ġermanja ras imbraġ, ġifieri u dik huwa inkontestat. Però mbagħad fl-aħħar mill-aħħar x'inhu r-riżultat? Riżultat l-skills, il-vocational skills, it-technical skills, dak li l-pajjiż għandu bżonn fl-10 snin li ġejjin. Inutli jiena ikolli manpower li mhux adattat għall-iżvilupp li rrid niggerja l-pajjiż. Ħan semmi l-financial services li kulħadd jaqbel li kiber u dan. Is-sigrit tiegħu hekk nieħduh bħala modell minn 1995 da. Bażikament l-iktar li kiber għax kien hawn dak iż-żmien massa ta' nies li kienu kompetenti dak is-settur accountant awdituri u anke kien hemm avukati f'dak is-settur. Illum kiber, irridu niżviluppaw aktar. U qed naraw illi nies ta' skills biżejjed biex inkabruh kemm irrid, mela d-demand qed hemmhekk biex jikber hawnhekk, imma xi kultant il-manpower ma nsibux taf settur li huwa ta' suċċess. Fuq sma oħra, allura dak ir-riżultat tal-edukazzjoni li jimkwenent tagħna ħafna. Naħseb, irridu niżlanċaw l-edukazzjoni mill-ballun politiku. U dakom karra kemm qed nonfu minn naħa l-oħra lek. U hemm bżonn illi nagħmlu audit tan-nefqa tagħna kif qed mur. U għaliex ir-riżultati aħna qed ikunu inqas minn pajjiżi oħra bħall Estonja, bħall-Awstrija, bħall Ġermanja, bħall-Repubblika Ċeka, dawn il-pajjiżi li sa żmien snin konna naraw li huma tal-Vanda kull naqdu mal-Ewropa konna forsi naraw inqas żviluppati minna. Ma they were highly educated. U għax kienu highly educated, l-iżvilupp tagħhom illum spar għal fuq, għax fl-aħħar mill-aħħar, anke f'dak li huma impjiegi, anke f'dak li huma aktar pagi, anke f'dak li huma valur iktar miżjud, jiddependi bażikament unikament fuq l-skills li jkollhom il-ħaddiema tagħna. Però din tal mela din hija l-istatistika tal-persuni li jdumu higher education ngħidula. U għandek ikun huma li jagħmlu huwa joħdulek l-etajiet sa pereżempju 35 sena min qed ikompli l-higher education. Ovvjament l-istatistika tagħna bdiet minn deficit, ġifieri 10 snin ilu qabel l-MCAST, in-numru kien ħafna inqas. Beda jiżdied u inti tibda żżid waħda fuq l-oħra. Biex tirkupra l-istatistika irid jgħaddi n-numru ta' snin biex tasal hemmhekk. Ġifieri ma jfissirx li bil-fors qed nagħmlu daqstant tant ħażin bħalissa, imma l-istatistika tniet some years to catch up. Jiena l-iktar waħda li, però mbagħad ngħid ħaġa kontra tiegħi jiġifieri, kontra tal li qed ngħid. Waħda mill-affarijiet li qrajt m'iniex ċert minnha għandi jkun qala Owen Bonnich imma f'xi stqarrija. Għalhekk naraw l-istatistika wkoll, għax fera ikollok numru sostanzjali ta' nies li qed imorru l-MCAST, imma ratek kemm qed ikollok dropouts wara l-ewwel sena. Ġifieri Ejja naraw l-istatistika, waħda ġifieri verament ġinuti noqogħdu nagħmlu. Ġinti tidħol fiha ħafna flasek. Waħda għalfejn qed iddum biex tilħaq għax ismar, hija snapshot fuq perjodu twil li you need to catch up. Imma mbagħad dak li snapshot meta tisma' mhux kemm jidħlu manka verament realment kemm jibqgħu how much kemm jittejnjaw. Xi skills jo. Dak huwa l-għodit li għadha. Ma niċċettaħħiex illi f'dis sena aħna qatt għandna di situazzjoni, ġifieri ma niċċettaħħiex b'ċerta pride, għaliex. Għax jiena nara n-nies tagħna, il-poplu Malti, l-istudenti tagħna jibbrillaw meta għandhom l-opportunitajiet anke meta mmorru barra jibrillaw. Imbagħad għandna fis-sistem edukattiv xi ħaġa li qed iżżomm dan numru milli jkomplu. Jiġifieri nara daqsxejn kontradizzjoni jiena hawnhekk ngħid isma' għandna sistema li suppost qed itpoġġina fil-mappa dinjija kif irridu. Kif aħna din l-istess sistema qed tħalli nies li jkunu mċaħdin milli jkomplu. Li tinteressani ħafna u kollox ħafna drabi aħna niffukaw imbagħad. Fuq il-pers meta ngħaddu l-persentaġġ u ngħidu 37 mhux qed jettejnjaw u l-kumplament qed jettejnjaw. Aħna nifukaw fuq il-kumplament sar minnhom u komplew l-edukazzjoni, imma dawk is-73 dawk x'sar minnhom. Dawk x'inhu ma jagħmlu, dawk fejn marru, x'inhu ma jaħdmu, kif liema kondizzjonijiet. Dawk jaqgħu taħt dawn il-kundizzjoni. Kultant taqbad diġeżu ma nafx għandek x'opinjoni, minti naturalment peritu kollu u da.
Kultante għajdu isma, l-emkast il-replacja, per eżempju, l-iskajjer ta' snajja, il-dinja, il-mod kif imxiet, kienet għandna bżonnhom, l-iskajjer ta' snajja, għata għandna bżonnhom, tlifna industrija, adattajna, xini l-opinjoni ta' għakon fuq għadi? Kultante ta' għabba nisja għajdu l-isma. Snajja kienu differenti mill-emkast. L-iskajjer ta' snajja kienu primarjament fukati fuq hands-on. Mentri l-emkast jem ħafna iżjed bilanċ fil-korsi tal-emkast bej teorija u prattika, ma l-iskajjer ta' snajja kienu prattika primarjament. Ġifieri kienu jidħlu fihom anke tfal li ma jafux jaqraw u jiktbu. L-emkast ma tistax issax tidħol, ma tafx taqraw tikteb għax tkollok minimum ta' requirement li hemm korsijiet li tidħol bħala preparazzjoni biex iġġib ċertu livell biex tkun tista' tibda l-kors, imma ġeneralment dik id-differenza. Imma again, ġifieri jekk in-nies ma jattejnjawx il-minimu. U jitlu l-emkast wara sena kif għal-ġezmin. U daw ħajkunu jaqgħu f'dik il-kategorija ta' nies li qed jaħdmu self-employed ma' awtoritajiet jew ma' dipartimenti bil-irdu jħarsu l-bolla tagħhom minn għax ġezmon sema 550. That's a lucky amount. Ħafna nies jirċivu 325, 315, 335 euro u rridu jħarsu l-bolla wkoll. Anke LSA sta mhux qed ngħidu biss, anke fis-sistema tal-edukazzjoni. Hemm il-kontradizzjonijiet li għandna qed nippromovu il-gvern qed jippromovi ħafna affarijiet tajbin, fl-istess ħin jissabotaġġhom u stess. Willek enforcement ukoll, ġifieri ħafna drabi jekk nispiċċaw ta', ġifieri jiena anke Labour Office pereżempju. Spetturi tax-xogħol pereżempju biex jiċċekjaw l-affarijiet. Illi kelli il-ħabib tiegħi li fil-Lutoni kollejro li kien segretarju tat-taqsima tat-taqsima li kien jaħdem ħafna u kulħadd baqa' jaħdem fuqha. Kif tħarsu lejha din l-istorja? Ġifieri iktar milli orrajt għax l-asbestosis nafu li x'ismu. Imma fejn jidħol is-saħħa u s-sigurtà dal-punt li xtaqt li forsi nitkellmu llum il-ġurnata kemm aħna konxi. Għanna l-istrutturi, għanna ħsab waħda mid-difetti li jisna mbagħtu f'dal pajjiż, mhux li l-istrutturi ma jkunux hemm. Għanna health and safety, u semmejt inti wkoll għanna d-dipartiment tax-xogħol li taħtu jaqa' dan il-kompitu regolatorju. Imma effettivament kemm inkunu qegħdin insegwu nassiguraw illi ċertu prattiċi ma jkunux qegħdin jitwettqu. Għanna ċertu inċidenti illi naraw anka fil-dinja tal-kostruzzjoni u li għaddejna minnhom. Xikultant tajt imma dawn huma attribwibbli għan-nuqqas ta' sorvelja tal-kundizzjoni jew inkella inċident ta' traġedji dejjem jiġru fid-dinja. Imma mbagħad ħafna drabi x'inhu jsir ir-rapport tara illi kellek nuqqas hemm u nuqqas la u nuqqas hekk. Jiġifieri d-dinja donna isa marda fis-sistema regolatorja ta' pajjiżna naraw anke fejn jidħol il-konsumatur, ħarsin tal-konsumatur, fejn ikun hemm jekk abbuż jew le tal-prezzijiet. Kenna fuq tal-mediċin mbagħad wara ħafna żmien kien hemm ammissjoni il-mediċini ċertu mediċini kienu l-prezzijiet tagħhom kienu qed jiġu abbużati. Ġifieri l-sistema regolatorja li suppost qiegħda hemmhekk biex tgħin u tistrada l-ekonomija din dan huwa l-element jien għalhekk fil-bidu qed ma mhux ikunu tliet forzi li huma kontra xulxin l-employers min jinvesti u l-gvern għandu jgħidu jkunu tliet forzi li jikkonverġu ħanajdu hekk għala komuni, imma meta jkollok xi struttura li ma tkunx qiegħda topera biżejjed tajjeb, hemmhekk irridu ikollna minn għandu r-responsabilità, waqt tidħol element tar-responsabilità tal-kontabilità li semmit ħafna dawl-aħħar ġimgħat, illi verament inti jkollok dik il-kontabilità u r-responsabilità li tikkoreġiha l-affarijiet mhux qed ngħidlek da dejjem ħajkollok space for improvement fid-dinja għad ma ħajsir kollox perfett, imma effettivament irrid ikollok il-volontà politika li trid tagħmilha. U ħalċar jiena fil-PAC u anke ġieli kellna ġieli kun hemm tara r-rapport tal-awditur. Kull sena tliet mitfaċċata. Noqqas li hemm noqqas la jekk terġa' tikkompara ma ta' snin ta' qabel u ma ta' snin ta' qabel jien nista' 10 snin ċermen tal-PAC. Imma għaliex nibda nara l-istess complaint. U fil-PAC konna il-rappreżentant tal-OPM, konna il-rappreżentant tal-Finanzi, u ftit li xejn tara progress biex dak li jirrakkomanda l-auditur
ikuna attwat. Fil-PSI aħna nissollevaw il-punti, aħna m'għandi ebda awtoritajin fil-Dipartiment ngħidu lhom għamlu hekk jew għamlu hekk dak hemm il-Ministri li huma responsabbli, mhux il-Parlament huwa responsabbli għax-xogħol tal-Eżekuttiv. Ma l-Eżekuttiv jidher mir-rapport tal-Awditur li jidher ċar. Issa ħa nerġgħu nibdew, nerġgħu nitkellmu fuq il-ħela fil-kiri tal-karozzi, nerġgħu nitkellmu kif saru l-outsourcing, ħażin nerġgħu. F'dipartimenti tal-gvern jħorġu rċevu minar il-VIT ma tinġabarx il-VIT, ma dawn huma affarijiet li huma unbelievable. Ġrat setturi oħrajn, ġvedni kemm ġimgħa l-oħra kont mistieden f'konferenza biex nitkellem fuq it-tfal żvantaġġati u Sonja Kamilleri għalet l-istess diskors li qed tgħid inti. Edinaw, 6 snin ilu konnaw, 10 snin ilu konnaw, u għet nerġaw nisimaw u najdu il-labalbu l-istess paroli u ma jisir xej. Pero fuq din l-għet jgħaj ċarsu koll nishtiq immu naqra l-ura. Jiena ma narax biss il-rol tal-istituzzjonijiet u koll, aħna poplu ma nitkelmux. Fuq li kontet tajt inti, aħna poplu ma nirribellawx. Aħna poplu kolonjalist u għadna nemnu li minandu l-autorità, rridu noqodu, memx tagħmel, toqgħod. U tismagħ anke fil-ġargin komuni ta' nies, eh x'tagħmel, x'tagħmel, x'jiġifieri x'tagħmel, ma jitkellmux in-nies ma jitkellmux. Allura dak huwa rridu ngħinu n-nies jitalmu jkollhom vuċi, jitalmu jitkellmu, jitalmu x'huma drittijiet tagħhom, u hu r-rol tal-edukazzjoni u l-edukaturi. Ma jgħidu dan aħna xi protesti il-Facebook kulħadd għaddej, rimarkajt fuq hija sinifikanti. U għet li jasinifikanti, għax mufera ma niprotestawx, kienet tal-akta. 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 Fatt il-lum għaw. U naħseb kienet protestaw in-nies, għax tlaqtet xi ħaġa ta' żgħażagħ li normalment huma l-iktar faxxa li protestaw. Missitilhom il-lifestyle għax iż-żgħażagħ kollha llum iridu jniżlu il-mużika u l-films mill-internet. Ħassew li ħadd nitnaqsilhom xi ħaġa u naħseb il-Facebook bħal ma rajna li ġġera anka fil-sawt tal-Mediterran u wasaret il-mezz biex taqqat in-nies u ħarġuhom u l-lumem fil-fatt jew waħda mill-iktar affarijiet li anka. Taħseb l-iktar storja interessanti li għandha l-mod ta' today hija dwar l-akta u tagħtik anka iż-żewġ veduti, naħseb u artiklu tajjeb immens ta' James Debona jidirli u naħseb anka ġabar xi erba' raġunijiet fejn verament. Però l'opinione ti è già su adi. Il fatto che le donne di Hargete che sa Hargete da a wahda il governo ha batte ferma che la statement o colli o sha hatte rimarca li che veri il ministro del finanze del Gema al kienet logisticamente unmanageable li konna diskussjoni fil-Parlament dwar l-akta qabel kenna diskussjoni fil-fora tal-Unjoni Ewropea. Arnold Cassola għandi kun jirreferi għal jallu. U naħseb naqbel ma' Arnold Cassola li ma jagħmel sens dak l-statement. Naħseb jiena ġieli laqgħajna komitati anke meta l-Parlament ma kienx qed jintaqa'. Għal-Komitat tal-Foreign Affairs fis-sajf, tista' tagħmlu, mhijiex problema, jekk tlaqgħu fil-għaxija, tistgħu tlaqgħu ħafna drabi kollok ħames membri, jiftemu bejnithom meta huwa komdu għalihom u jiltaqgħu. U ħafna drabi meta jkollok il-suġġett ikun interessanti, tiġi l-istampa xi jkun waħdu tirrapportaħulek aħjar. Jiġifieri waħda, l-diskussjoni dinha mid-dal-punt il-ġimgħa l-Parlament. Għanna jkollna diskussjoni f'pajjiżna jekk jista' jkun qabel ma jkollna fil-fora internazzjonali. Why not? Għandna l-kumitat u għadu taħġa la posta. Jiena naħseb tant qed iqum xettiċiżmu llum fuq l-akta li ma jistax ikun kollox tajjeb. U waħda mill-iktar affarijiet naħseb inti iktar spert minni ċas fuqha li ddejjaqni fuq l-akta hija li d-diskussjoni m'għamluhomx la fil-WTO fil-World Trade Organization qishom għamluhom. Għamluhom separati. Ad hoc biex qishom għax beżgħu li forsi f'xi fora pal WTO kienu jkunu shot down minn daw il-pajjiżi mill-ewwel tad-tel-dini. Li anka dika hija iġġelek tinkwieta, għax forsi, isma l-akta wara kollox mhijiex biss dwar l-internet, hija dwar il-generic drugs, u l-generic drugs, liktar li forsi, liktar li third world countries, liktar li jibbenefikaw minna, u naħseb jiena, allura meta nara ġifieri hawnhekk qed nispiċċaw aħna dejjem imbaxxu rasna għall-lobbies tal-kumpanija tal-farmaceutical industry, ġifieri jiena naħseb li fir-reġim tal-liġijiet tagħna ma nibżonna l-akta.
Għallu għadġa, l-aktar muħazzit xejn jew tnaqqas xejn milli għandna s-sa, so why do it? Naħseb għandu raġun ħafna, tista' tipperikola. Ejja nkunu l-oġġettiv tal-aktu biex tipproteġi il-copyright u l-patents, mela wieħed huwa inventer u vinta xi ħaġa sab xi ħadd u jrid jipproteġija. Semmek nifhimax inti tħeġġex l-innovazzjoni u r-riċerka x'inkella ma ssirx din. Okej, hemmhekk l-oġġettiv huwa tajjeb. Però meta mbagħad u naħseb hawnhekk kien hawn il-punt li dik li din ġiet in place minħabba l-lobby ta' kumpaniji kbar. Li meta kienu qed jaraw kompetituri tagħhom li jistgħu jnaqsulhom bil-profit taru rridu jiddominaw is-suq u dan huwa ħażin għall-pajjiżi li jkunu qegħdin jiżviluppaw. Waħda mill-ikbar apparti il-punti li jdu jiġi ċċarati jekk sa jkollok kontroll fuq l-iskambju tal-informazzjoni jekk tistax tagħti informazzjoni kienna tal-Wikipedia kienu għamlu strajk ta' ġurnata u ġenna u d-dinja x'għod ma jista' jidħol fuq biex jara jfittex ċertu affarijiet bħala messaġġ. Jekk dan kollu hemmx dawn l-implikazzjonijiet għax inti l-kwestjoni kollha. Xi kultant ikollok trattat li jidher innoqu ċertu sentenzi, imma mbagħad inti tibda tagħmel kawża għaddu 10 snin fil-qorti ħadd waħħal kulħadd dak huwa l-benefiċċju ta' min ikollu s-saħħa. U tal-generics rridu noqogħdu attenti ħafna x'aħna qegħdin nibnu industrija fuq il-farmaceutika eċetera. Li diġà għandha ċertu kompetizzjoni u mal-andament ta' żmien inkunu aħna rridu nbidlu nagħmlu iktar sofistikata. Amma jekk effettivament jista' jkunu l-implikazzjoni li di jista' jkollha container jekk xi ħadd jgħid isma' dek hemmhekk hemm infringement tal-patent jippawndjala s-supply tagħha, inti ara x'effett jista' jkollu negattiv. Fuq it-third world countries ukoll dawn li qegħdin jiżviluppaw li tant jibbenefikaw minn din il-generic pharmaceuticals industry għas-saħħ biex jiżviluppaw u manka wkoll aħna fil-kontest ta' Malta. Irridu naħseb nibdew inħarsu ħafna iktar f'kull inkun aspett. Il-pajjiż Malta kif ħajġi mill-qud u hawnhekk irid ikun hemm dik id-diskussjoni. Jażmont għandu raġun, għandna kumitat tal-Foreign Affairs aħna hemm nies dedikati li jippartiċipaw huma l-Ester Foreign Affairs u European Affairs li jista' jiltaqa' b'mod regolari. Dawn talbu l-analiżi li jagħmel il-Gvern. Fuq din tal-aktar. L-analiza għamela firma. Se jirratifika? Firma, jirrit jirratifika bil-parlament għal-diskussjoni kolli. Mhux għaj firma, ġa kommetta ruħu. Imma meta tlabna l-istudju li sar fuq l-implikazzjoni tagħha dal-kumitat talbu għal benefiċċju ta' kulħadd ikun pubbliku. Eh dan, iwa, mhux il-Ministru fenek għal fil-Parlament, għal mhux faċli biex ngħaddu ħillin, għaddi ġimgħa. U dal-rapport ma ġiex inta volat, mistoqsieta. Sar dal-rapport, sar dal-analiżi teknika. Mbagħad ħalli jkollu l-benefiċċju ta' diskussjoni mbagħad naslu għall-konklużjonijiet minn hemm. Ħafna affarijiet nista' nagħmluhom kollettivament għal ġitt tal-pajjiż mhux qogħdu nagħmluhom ballum politiku. Għandi żewġ stejjer oħra fil-faċċata tal-Malta Today u fil-fatt waħda minnhom tgħidilna illi kien hemm xi ħadd li qal li kellu l-PhD da u bdew jgħidulu doktor u daħal Mater Dei u naħseb kellu ġob hemmhekk ġifieri professjon jew konsulti. Kif ħal warranty? Dak kif ġa jien niskanta. Pero daw jiġru kull-imkien fil-dinja tal-Italja jkollhom x'hemm Ma ġifieri jifhmu. Għad ma kienx qed jopera da. Immaġina se speċjalizzat. Ma jkollniex ħafna minnhom. Jiġifieri kultant irid ikollna. Darba kultant irid ikollok. Illum dirija kontrarju tal-li konnet ngħidu fid-dinja ta' iktar bżonn li jkollok ċertifikazzjoni, xi wieħed li jipprova jabbuża u jiffejkjhom ħajkollok ħajipprova mbagħad jabbuża bih li jagħmel affarijiet li mhux suppost jagħmel. Però tqajjem mistoqsijiet, jiġifieri jisma' medical councils min jimpjega min suppost jiċċekkja ġifieri dan ma kien jirrapporta l ħadd dan ma daħal mill-ebda sistema ta' selezzjoni tqajjimlek daw il-mistoqsijiet u naħseb xi ħadd anke fil-istruttura tal-isptar irid jirrispondi naħseb jien. Mhux hekk, mhux hekk. Però daw jiġru anke fil-privat ukoll ġifieri. Hawnhekk imbagħad ċertu fi tant nafu l xuxin. Ta' fil-ħistri ta' kulħadd għax nistaħġ. Dan il-każ Manuel għaliex aħna naraw dan għax jidher għax l-isptar u da l-isptar naħseb l-ewwel darba l-isptar li ġradin laqas naf. Imma pereżempju ftit sinieru kien hemm ġuvnot fir-raħal tiegħi.
اللي كنا مور يارا الناس يعمل لهم البرسكريبشن تال ميديكيشن السبيزيار تهرج البرسكريبشن جفري بالتمبرو كلش ودام يا يعني على دي سنين طوال جفري بروفيسيونيات جودة بحال تاكم ودا كم باتم شارلا تاني كم شارلا تاني كم شارلا تاني تفتح اليالو بيج سيسي بانكا من يايت ليو بر ازمبيو فاميلي ترابيستو مايكونش بر ازمبيو جفري دام اليالو بيج سيسي كورو جفري دايتشن هفنا بروبليم فو ام داو اهرا اللي interessanti għawnek fil-molta tuddej ukoll ħana la dil-parti biha fejn għandek l-artiklu li jikteb regolarment naturalment Xavier Balzan u qed jitkellem dwar Franco De Bono fil-fatt tagħha anke fil-faċċata u jgħidilna għaliex Franco De Bono għandu jirreżenja jew jirreżenja tiegħek jew jagħlaq ħalqu jew jagħmel dak li għandu jagħmel. Din hija l-opinjoni fil-fatt il-listjom. Però tista' tikkontrastiha ma' dik li qalet it-torċa. Li بالسيرفي اللي عملت الماجورانتا ناس يقبلوا مالشيوز مالشيوز لا اي من تفريس مش جفري متى ايام تشيوز اللي مسيت الكوشينز تاع الناس او البروكوباسيون تاع الناس عندك تريزينيا ام شي حاجه اخرى اللي عندنا انتريسانت اللوم هي فوق الجازيتا اللوم اللي تايدنا كاستيليا يجوستيفيكا وباغا تا 24000 يورو ويعدنا لي اوفيتشو تاع البريم مينيستر ما يريتشيت ياك الكونسولنت اللي اتينا تاو بالمينيستيري اللي امونتاو على 1000 يورو على كل كونسولنت وش اتكونو ديسكوسيو ابروفاتي بالكابينيت بالسكوزا اللي داك اللي يسح في الكابينيت او كونفيدنسيالي ħanibdew minn hawnhekk, jiena naħseb illi rridu nammettu li f'ċertu postijiet trid ikun hemm konsulenti, rridu naħdmu bil-konsulenti. Issa għandna sistema aħna kif jinħatar konsulent, pereżempju niftakar illi konnedna li anke l-awtoritajiet u l-bordijiet tal-gvern trid toħroġ kol for applications u jkunu bbażati fuq il-mertu u l-kapaċità l-kompetenza. Però dejjem kellek l-opinjoni illi tajt isma, aħna rridu xi ħadd li jkun leali lejn il-politika tal-gvern, tal-ġurnata, x'in kellha kif ħajkun ġifieri. Issa konsulent żgur irid il xi ħadd ta' fiduċja jiena biex ikun fil-konsulent. Mhux bil-fors. Eh, għaliex. Ti xi ħadd l-ewwel nies li huwa kompetenti għax xi qed qabdu. Sewwa. Dik hija l-ewwel kriterju, ġifieri jekk inti qabbadt konsulent li huwa tekniku, biex il-lealtà hija l-ewwel kriterja, hija technical expertise li għandha tkun l-ewwel kriterja. عشان تترت رابورت من عنده دايت تترت رابورت تكنيكو كونسولنسا سيرجيكال فوق داك اللي تكون ات بروبوني سابات الديسيزيوني بوليتيكا تاخد انت سا دا مسا يكون هو اللي اتواتني هاي كلك مين يتوا ديك الديسيزيوني اما داني مور اكثر من هيك تاع الاخر بارلمنتري كويستشن راينا في ثلاث سنين في كونسولنس انت فوق 35 مليون يورو ثلاث سنين اربع لي 35 مليون وهذا تسعسي على دال بايس 35 مليون لا سكبت البونا نقطعو من البادجت كوازي اورو في كونسولنسي اكزاكتلي في كونسولنسي واش كاين لازم تاخهم واش كاين الريزولتات هنا مانيش كونترا لي يكون ام لاسبيرتي في عندك زعما جيرتمنت بالفورس ما عنده يكون مونيت كل منسترو انكلوسيف بريم منسترو لي كولو انكا البارلمنت عنده يكون لاسبيرتي تاعو فوق جيرتو افاريت مش سبيشال ممبر تاع يعمل الريشيركا كولو باش يسبني حاجه اما الجستيفيكاسيوني وقال شيش وفوق لما كريتيريو قدين افتيفامنت ينتازلو عنا دان الكاس البرزونة ما نافش منين ما قال تلات شور يو اربع شور كم قال لي يو ست شور انسوما سار ست شور ينا تدين الكونسولنس ما واي علي جستيفيكاسيوني يكون هم البوبلو عنده دريتو يكون يفدان عملو التاكس بيرز ماني ما ساش انت البوبلو تطولبو بيش يعمل الساكريفيتشو ينتافاس naqtaw kulinkwa assistenza dak ngħidulhom social transfers aħna fil-ġargen ekonomiku ma li jsir kullimkien innaqsuhom dawn imbagħad min-naħa l-oħra ikollok dawn ir-rigali qishom għan-nies magħżulin għax dik hija il-perception u naħseb waħda mill-affarijiet li anke solleva kien Franco De Bono tant tajb huwa jekk il-meritokrazija hix effettivament huwa suġġett li wieħed jibbaża d-deċiżjonijiet fuqu li huwa qed jgħid li miex. U naħseb iktar ma naraw affarijiet bħal dawn din il-mhux perċezzjoni tibqa' imma hija effettivament ir-realtà. Manwel inti qed il-m'hemmx sistema tal-kabinett li naħsibx li jiena mill-żmien li għamilt fil-kabinett inti ma tellax
kabinet jiddiskuti appointments ta judges out ta imħalfin, ġifiri jew il-bordijiet il-kbar, mhux l-impjieg ta' konsulenti, però hemm proċeduri, ġifiri suppost kien hemm żmien meta kwalunkwe impjieg anke jekk ta' cleaner tittgħaddi mill-principal permanent secretary għax kien hemm ċertu moratorium fuq l-ingaġġ ta' ħaddiema mal-gvern biex ma nżidux in-numru. Naħseb jiena dik għada għax suppost anke l-gvern qal li ħajkompli anke din is-sena mhux ħajagħmel ir-replacement tagħhom, ġifieri jekk hemm persuna li suppost iżżomm. Iżomm iċ-ċekk ta' dawn l-impjiegi huwa il-principal permanent secretary. Importanti daw il-proċessi, ġifieri għax inkella nispiċċaw b'ħafna konsulenti li dejjem inżilduhom, però hemm metodi oħrajn kif isma' mela tal-konsulent li nqalet il-kwistjoni fuq hu ġie ngaġġat biex skont il-Ministru Pulicino biex jirrivampja il-Building Regulations Office. Li din hija xi ħaġa li jinna ngħidu biha sma il-Building Regulations. Naħseb anke ftit inti minnhom b'ċans bħala notart nisma'ħom ilhom biex jiġu aġġornati ma nafx kemm. Dak iż-żmien il-Public Works kellu uffiċċju sħiħ. Naħseb il-periti tal-Public Works li kienu jaħdmu fuqhom waslu bil-pensjoni. Bil-fors timpjega konsulent tista' llum għandek metodi kif iġġedded impjieg ta' xi ħadd li jasal għall-entità ta' pensjoni u żommu ftit ieħor. U jkollok xi ħadd li kien ilu jaħdem fuq il-materja għal numru ta' snin u żommu on the job. Ġifieri ejja nagħmlu ejja nġibu jispiċċa u mbagħad ndaħluh mill-ventilatur jew mittieqa ndaħla konsulenti. Ejja nġibu l-konsulenti li kienet jaqla fil-ventilatur. Ħaġa oħra, però l-konsulenti li semma ċaż il-35 miljun mhumiex bil-fors huma impjiegi. Inti jista' jkollok tkun ministru u għandek ċertu proposta u tittevalwa feasibility, teknikament or whatever. Bil-fors l-expertise mhux bil-fors ikollok f'ministeru, bil-fors tkollok tmur hemm barra you farm it out biex iġib dik l-expertise ittik ir-rapport. Anke kultant għal ċertu trasparenza. Jekk inti qed tevalwa xi tenders għandek xi wieħed jew tnejn. Tittoħroġ tot attent, għax anke il-privat jista' jkun bajis diġifieri. Imma jkun tagħti daħħal il-privat biex. Imma li qed ngħid għax din qed nisimgħu għadonna hekk u l-poplu qed jisaqsi. Pereżempju għandna l-istorja oħra jaħbu dwar eluf li qed jagħtu lill-Ernest Tolla, dan huwa uffiċjal ta' Transport Malta. U l-istess ħaġa hawnhekk għandek storja fejn qed tgħid li ma jridux jgħidu kemm qed jaqla mela da għandu dan ix-xogħol. Insomma taxpayers money. Ma naħsibx li hemm xi expertise partikolari, il-persuna hija materjali, ma kif jista' jkun? Inti kollok entitajiet għandna l-PBS li tgħidlek isma' nemf nonfqu flus il-poplu u ma tkunx tagħti rendi kont. Għandna hawnhekk it-Transport Malta illi di qed tiddejjen gvern qed tiggarantila n-nefqa tagħha. Kif jista' jkun ċertu deċiżjonijiet ma tagħtix informazzjoni dwar dik in-nefqa pubblika. Naħseb hija xi ħaġa li hija inaċċettabbli, aħna mhux qed ngħidulhom isma' fid-dak li huwa kummerċjali, għax attent, dak li hija xi ħaġa kummerċjali qabel ma tkonkludejt tieni l-informazzjoni għax nifhem bil-konfidenzjalità kummerċjali dik hija understandable. Imma wara li tkun saret in-nefqa u jekk jitqajmu ċertu mistoqsijiet hekk in-nefqa mhux ġustifikata. Huma obbligati li jedisma dan tal-poplu ma n-nafqa sajet for this tista tista ma taqbiex ma dik il-ġustifikazzjoni ma tal-nqas għandi ġustifikazzjoni. Ma ġustifikazzjoni tal-nefqa fuq dak li għattinti toqot fuq li jesit unbat l-outcome ġara minnu dan. L-outcome, jek inti għandi ġara. Ma tajjeb ma minna xejn. L-imbat ma wasal imkien ma kelli rizultat pozittiv ta' xejn. Nsaqsija dik il-mistoqsija xejn kella nkunu responsabbli anka jekk din mistoqsija ma ssirx huwa aktar responsabbli u għan accountable min dik ir-risposta ma jtijiex u anka ċertu entitajiet pubbliċi li mhuwiex permessibbli ġiex kultant anka l-Awditur Ġenerali meta jitlob issa l-Awditur Ġenerali għandu s-saħħa li jitlob kull informazzjoni fej public fund bil-kostituzzjonalment huwa protettu anka l-liġi tal-audit. U dawn ikunu jgħodu jivvintawdu l-iskużi kollha biex ma jtruħx l-informazzjoni u jkun irid literalment
ħanajdu għek iġ bida mil-garġi, ħanajdu għek biex kondi informazzjoni. Din mandiġ tkunax, l-axar mill-axar l-auditor jgħet emmek għal tal-apposta. U għandu jenata l-informazzjoni kolla. Mbatt l-auditor għandu l-kapacità, għax nemmen fiħafna jen l-istituzzjoni tal-auditor, li fejn u għadelikatu jistajmer xsar il-paris nasib juħu xsipu. Ma mux iċċaħħadlu dik l-informazzjoni fuq daw il-pretext, mux meta għandek public funds. Dan ma jistax ikun permess. Il-Kardinal Prospero hija l-istorja prinċipali l-insibu fis-Sunday Times fil-faċċata qudiem, però hawn storja hawnhekk li jidher li dawk il-piloti Libjani li kienu niżlu dawk l-ajruplani u kienet għamet daqsxejn ta' kontroversja anke fuqhom, jidher li kienu għal xi taħriġ milli nista' nifhem jien ġewwa Franza u daw ġew għaw Malta. Però bħalissa fuq il-Libja donna qed nisimgħu żewġ verżjonijiet. Daw kważi kważi jridu jgħidu illi le, daw kemm xi ftit illi qajmu daqsxejn inkwiet f'ċertu postijiet, però mbagħad meta tisma' l-aġenziji barranin li qed jirrapportaw illi donnu il-nies pro Gaddafi qed iqumu u qegħdin anke jidħlu jerġgħu qajmu biex ngħidlek inċertezza kbira ġifieri, ma nafx kif. Manuel naħseb li l-ewwel ħaġa nixtieq nawgura l-poplu Libjan. Li huwa nejber tagħna ġifieri u kellna relazzjonijiet ma' dawn l-aħħar snin ma' kulunkwa pajjiż ieħor li jsib is-soluzzjonijiet għalih innifsu biex jgħix fid-demokrazija u jipprospera. Huwa pajjiż sinjur ħafna u wieħed jaspira l dak il-ġid li hemm fil-pajjiż at the end of the day jibbenefikaw minnu il-poplu Libjan għal ġid tagħhom u għal ġid ukoll tal-pajjiż li qegħdin fil-qrib. Imma naħseb hawnhekk qegħdin naraw li bħal meta ġieli rajna anke f'postijiet oħra b'konsegwenzi serji. Fejn inti jkollok l-intervent militari mingħajr ma nkollna pjanat kif wara dak l-intervent il-pajjiż ħadd irripristinadu l-istabilità. U effettivament sfortunatament li qed jiġri fil-donna qisu diżgwid bejn diversi lokalitajiet jew hemm min sejħilhom trubu jgħidhom xi għalija pajjiż wieħed kollha din. U donnu din il-cohesion ta' tmexxija, donna għadha ma tistax tinstab. Minniż meta jiġri fil-Libja ma nispera li jsibu s-soluzzjoni tagħhom għax jixirqilhom wara li jkunu għaddew minn dik l-esperjenza dik it-trawma kollha, jsibu l-istabilità, ħalli l-pajjiż jaqbad ir-ritmu l qudiem hemm ġenerazzjoni żagħżugħa, hemm ġenerazzjoni ħafna minn hija edukata wkoll kif rajna fuq din. U ċertament jinnemmen li jxirqilhom u għandu jisir kull effert dan u l-obbligu tagħna tal-pajjiżi Ewropej ta' kulħadd illi daw in-nies huma jiddeċiedu d-destin tagħhom u mhux l-interessi kummerċjali jiddetermina d-destin tagħhom u dan naħseb hija distinzjoni hija importanti ħafna. Mela ħadd ikom ċans għax ġid dik il-fokaċċa għandek bin-noċċola u biċ-ċikkulata u għandkom daqsxejn dak huwa ħelti kollox ġenwin kollox mhix għax ġibduli l-attenzjoni l-maċċejlu. Ringrazzja li s-sib Anġel li tablinna dal-breakfast hekk fil-għodu. Ġifieri dak qiegħed hemmhekk biex toqgħod dekorattiv biex tħarsu leħ tistgħu taqbdu ġifieri u mbagħad iġġieldu mal-partner tagħkom jekk issajrilkom u tkunu żaqkom imlija diġà. Ħa nara x'għajdilna daqsxejn l-artist tajtek naqra ċans tirrifletti fuq id-diskussjoni u tgħidilna. Diskussjoni interessanti ħafna. Soltu ma tantx naqbżu waqsek minn suġġetti oħra. Imma ħan nagħmel parentesi, jiena nieħu ħafna kritika u feedback mit-telespettaturi u nagħti każ ta' dak li jgħiduli. Allura fejn talbuni li jkun il-format tal-programm ikun daqsxejn hekk, allura nipprova nikkontentihom kemm nista'. Ċikultant jiddependi wkoll mill-panel il-mod kif kif nażilhom aħjar mela allura. Xi ħaġa li laqtitni fil-bidu u hija mistoqsija ġenerali, kumment żgħir huwa numri, persentaġġi, rati, surveys, imma llumet qed ngħixu aħjar. Ħafna darba nintilfu f'dan id-diskussjoni ta' għandna dal-kwantità ta' nies li laħqu dak il-livellu. Imma l-ħajja llum hija ħajja aħjar. Il-ħajja li qed jgħixu wliedna. Jekk naqbdu fuq hija tajba daqs il-ħajja li ta' tfoliti. Ok. Nifqu naħsbu fuq affarijiet vera żgħar. U affarijiet vera sempliċi m'għandhomx jaqsmu xejn ma' rati, m'għandhomx jaqsmu xejn ma' numri. U naraw jekk il-ħajja llum mhix aħjar mill-ħajja li għexna fiha aħna. Aħna jiema kellix il-kumdita li għanna l-lum, imma nħoss li kelli ħajja ħjar meta kont. Kultant anke meta niġu biex konna nilabu aħna ta' tfal, nivvintaw il-skuter. Kien hemm sempliċità tal-ħajja li qed nitilfu. Bil-ballun, għallum fit-teknoloġija li x'ismu aħjar,
Di diskussjoni interessanti. Xandek iktar għax naf li. Liħor huwa marbut mal-estremità ta' diskussjoni li fejbadna l-ewwel fuq il-prekarjat u mbagħad fuq il-konsulenti tegħlaw 6,000 euro. Tara l-kontrasti. Tara l-kontrasti. U naħseb qed insiru pajjiż tal-estremi f'ċertu qosma. Min jaqla 6,000 euro fix-xahar u min jaqla fwiedu. Mela, tajjeb naħseb illi nibqa' fuq l-istess vena u nsaqsi daqsxejn lill-ġurnalista sportiv minn qala fwiedu dal-weekend biex. L-interrogar se nagħna naħseb mhux l-iktar mal-ħażin. L-għodwa tajba Mario. Nispera li inti tbakkar kmieni naħseb għax issa. Normal. Li se timpenja ruħek anke fil- Konsilli lokali, allura dek daqxej impenji iktar minn qabel. Grazie, nawguralek. Sellem lilek u l-panel li għandek hawnhekk u l-Habib Rupert ukoll u l-issemmija telespettaturi propja. Però qabel ma nitkellmu dwar l-Inter, dwar l-Arsenal u dwar il-futbol anke lokali u internazzjonali. Kif nafu dal-aħħar kienu spiċċaw il-coaches li mexxu t-tim nazzjonali. Għatrit jaħata l-kowċ nazjonali ġdijt, sissa fuq bazi temporanja caretaker Robert Gatt, li huwa l-ħed tal-ċentru tekniku tal-MFA, u fiżmina xartijem Malta se jkollha logħba ta' ħabiberija, fid-disorsin ta' frar, Malta se tilab kont tal-Liechtenstein, u għal din il-logħba Robert Gatt preżenta skwadra provizorja li issa irid inqas minnhom hemm 23 plejer, però interessanti li f'din l-iskwadra ir-ritornaw ismijiet li kienu neqsin għal diversi żmien. Qed insemmu lil Luke Demek li nafu li kellu kustjoni mal-ex coaches u kien tħalla barra mill-iskwadra u anke qed jem barbara. Daw qed jilabu barra minn Malta, Luke Demek qed jilab fil-fċibru ma' AK Larnaka u qed jem barbara mar avventura bħalissa l-Kanada qed jilab ma' Vancouver Whitecaps. It-tnejn mistennija jkunu fl-iskwadra Maltija għal din il-logħba li se tintlab f'nofs il-ġimgħa d-dieħla. Fil-fatt Robert inkluda l-plejers kollha Malti li qed jilabu barra minn Malta. Hemm kollox sitta, hemm ukoll Justin Haber u Andres Kembri labu l-Greċja, Daniel Bogdanovic jilab l-Ingilterra ma' Blackpool, hemm ukoll Andrea Jus li jilab mal-Latina ġewwa l-Italja. Però dwar il-kwestjoni tal-kowċ nazzjonali, dan supposta Marzu ma kellux jinħatar xi ħadd, ġifi naf li SMU xi jismi. L-MFA għalkemm il-President Norman Dalmanendi Mario tkellem diġà dwar il-numru mhux ħażin ta' kandidati li kien hemm, ħafna minnhom anke ismijiet magħrufa. Sissa għada ma wasslix għal-deċiżjoni finali, mistennija li toħod deċiżjoni sat-tmim dal-istaġun żgur, però jidher li m'hemmx aġla, jidher li m'hemmx aġla għaliex kull m'għandna sissa sa Ġunju din logħba ta' ħbiberija, mbagħad hemm logħba oħra ta' ħbiberija fl-aħħar tal-istaġun. Mbagħad iktar irdu naħsbu wara s-sajf meta jibda l-logħba ta' kwalifikazzjoni għat-tazza tad-dinja li jmiss. Semmew anke ġifieri smiet magħrufa wkoll ġifieri għall-għażla. Kapell. Dak qed titħallsu bil-miljuni u xek jiġifieri ma nafx kemm nistgħux. Kemm kellu ġejjuni ma' l-MFA. Mhux daqshekk faċli u xek. Issemmew ukoll, issemmew ukoll fost l-iskwadra ta' plejers hemm tnejn ġodda, Zach Muscat tal-Pieta u Bjorn Christensen ta' Hibernians, da' Bjorn Christensen bħalissa jinsab għal trial fl-Ingilterra ma' Everton. Interessanti wkoll is-saga biex ngħidu lek tal-klabb ta' Marsaxlok, illi din il-ġimgħa tilfu protest kontra tal-Xir Rainbows, labu plejer li mhux suppost lab magħhom li għaliex diġà kien lab dal-istaġun ma' żewġ klabb żgħira, u skont ir-regolamenti ma jistax jilab għal iktar minn żewġ klabbs fl-istess staġun. Tilfu dal-protest issa illum ħarġet l-aħbar. Min tilef il-protest? Marsaxlok tilfu. Issa ħarġet l-aħbar li il-president Renato Attart li kien inħatar president f'Diċembru ir-reżenja wkoll. Jiġifieri dan għall-problemi tagħhom se jkomplu jikbru u qed nantiċipaw ħafna jiġifieri li jsegwu mill-qrib il-futbol Malti qed jantiċipaw li Marsaxlok. Il-ġranet tagħhom fil-Premier jidru
huma number doċek. Rigward il-kampjonat Premier innifsu, il-bieraħ kienna disappunt kbir fil-parti tis-sema bejn Floriano Hibernians li spiċċat fidro ta' xejn gawdew l-aktar Valletta naturalment għall-kemissa kif nafu l-kampjonat Malti irid il-punti jinqasmu fit-tmiem l-ewwel fażi. Valletta bħalissa għandhom 6 punti fuq Hibernians, però sema ta' jinqasmu daw jinżlu għal 3 punti, jiġifieri differenza tkun inqas. Però ċertament illi l-wirja tal-bieraħ xej ma kienet konvinċenti la minnata Floriano qas minnata Hibernians. Birkil Kara rebħu 3-1 ma tarxin u Birkil Kara serħu rashom minn post fil-Championship Pool. Tarxin però naturalment huma wieħed mit-timijiet illi ma tantx sejrin tajjeb dan l-istaġun. Illum għandna Ormi ma' Stiema u Hamrun ma' Marsa Xlok illi jilabu fil-Hip Stadium. Fl-Ingilterra kellna l-Arsenal li wara l-umiljazzjoni li kellhom nhar l-erba' mal-Milan fil-Champions League il-bieraħ reġgħu tilfu u sfaw eliminati mill-FA Cup, tilfu ma' Sunderland nejn b'xejn. Chelsea wkoll iddiżappuntaw meta kienu qed jilagħbuhom ma' Birmingham, naturalment fl-FA Cup ukoll. Fl-Italja Juventus reġgħu tagħlaw fil-quċċata rebħu ma' Catania l-bieraħ 3-1. Issa nistennew Milan se jagħmlu llum meta jkunu away kontra Cesena, għaliex hekk jerbħu Milan jerġgħu jaqbżu fuq quddiem. L-Inter ċarsaw neksemma l-Inter li għaddej minn diżastru totali f'daqqa waħda. Tim ukoll li kien ħafna fl-aħbarijiet f'dawn il-ġranet huma Rangers tal-Iskozja u ma' Champions Renjante tal-Iskozja Rangers. Però kif nafu kellhom inkwiet kbir finanzjarju, tant li tnaqsulhom ma' xar punti minħabba li daħlu f'dik l-għajdu l-administration. Tnaqsulhom ma' xar punti mill-punteġġ li kellhom u issa prattikament Celtic minn kelli baqa' ħafna lob huma kważi ċerti mir-rebħ tal-kampjonat Skoċċiż, fatti Rangers il-bieraħ tilfu ħom kontra tim ta' Kilmarnock, tim żgħir jiġifieri ħdejn il-kobor ta' dan it-tim, tilfu magħhom ħom bl-iskor ta' wieħed b'xejn. Interessanti wkoll il-kampjonat Ġermani sulak Spanjol. Fil-Ġermanja Bayern Munich il-bieraħ reġgħu iddiżappuntaw ġewdru ewwej xejn b'xejn ma' Freiburg u Borussia Dortmund saħħew posthom fil-quċċata b'rebħa barra minn darhom ukoll ma' Hertha Berlin biex issa Dortmund qed igawdu vantaġġ ta' 4 punti fuq Bayern Munich. Però iktar forsi sorprendenti fl-Spanja fejn Barcellona minkejja l-klassi ta' tim li għandhom xejn huma serin tajb fil-kampjonat Spanjol. Real Madrid il-bieraħ rebħu 4 b'xejn. Qed igawdu vantaġġ ta' 13-il punt fuq Barcellona, però Barcellona labu partita anqas. Jekk jirkupraw din il-logħba, illum se jalabu logħba pjuttost diffiċli mal-Valencia. Il-distak jkun ta' 10 punti. 10 punti bejn żewġ klabs ta' dik il-kwalità jidher il-logħba kbir wis biex jirnexxielhom jirkupraw naħseb. Grazzi ħafna Mario ta' dak l-aġġornament biex ngħidlek mid-dinja tal-futbol iktar minn kull ħaġa oħra lokali u anke internazzjonali. Għandi żewġ stejjer oħra fil-faċċata tal-Sunday Times titkellem dwar sodot li qed jiddaħlu issa fil-kmamar li kienu single fl-isptar Mater Dei u l-problema tal-pazjenti fil-kurituri u kellna wkoll il-Partit Nazzjonalista li preżenta il-kandidati lokali u il-manifest elettorali għal dawn l-elezzjonijiet. U ninsaqsi it-timing huwa tajjeb fil-ħin hekk għandhom ikunu l-affarijiet għax nisibgħu ħafna m'hemmx proposti hemm proposti issa jekk il-poplu jirħaq xi rifletti u dal-affarijiet. Però dwar dan wara dil-waqfa qasira tar-riklami b'qgħu magħna. Il-Value Packs għal-kom jatuk aktar valur għal-flusek. Gawdim aktar minuti u SMS lejn il-networks lokali kollha. Kif ukoll minn mobile internet. Għażel il-Value Pack li tixtieq inti u gawdi minn xahar sħiħ mill-aħjar valur għall-użu tal-mobile tiegħek. Go! Made for you! Bistro 1001, the first food outlet in Smart City, offers an outstanding cuisine at attractive prices, impeccable service and ample free parking space. It offers first-rate tavola calda la carte menu with a variety of healthy and vegetarian options. Bistro 1001 is open 7 days a week from 9 a.m. For bookings, call 21806072. The Labour pre-election party! Ruby, J. Joy, live act al canzonetta Without You. Il-ġima, 2 marzu,
Tattinger's Rabat mid-disa l-Uddin. Jattend il-mershej tal-Partit Laburista Joseph Muscat. Biljetti għal-prezz ta' 7 euro biss minn One Studios il-Marsa u l-ħanut ta' Red Touch il-Ħamrun. Il-biljetti inkludu free drink. Għal-aktar informazzjoni ċemplu 9811-9813. The Labour Pre-Election Party. L-akbar party qabel l-elezzjonijiet lokali tal-10 ta' Marzu. Bil-kollaborazzjoni ta' Red Touch Phone. X'jagħmel kamra ta' sodda speċjali mingħand Paul Target? Il-prezz ta' 999 euro? Prezz fenomenali, iżda mhux biss. Għandek kamra ta' sodda mamula minn injam solid pine bi 15-il kulur tal-ostru minn fejn tagħżel, maħduma b'sena kbira bil-kxaxa nkollha bil-minċotti. Kamra ta' sodda mingħand Paul Target. Tagħmlu l-għażla tajba. Dan kollu li qed jiġri madwarna. L-aħbar fuq il-mobile tiegħek hekk kif isseħħ. Ma' News SMS Alert. Irreġistra b'SMS fuq 5098-5001. Ma' News SMS Alert. L-aħbar hekk kif isseħħ. Emozzjoni kien deċiżiv, iva. Nemmen ukoll li kien fl-aħjar interess nazzjonali li jitwaqqaf proġett bħal dan. Il-proposta kienet non-starter. Naħseb kien hemm okkażjonijiet oħra fej stajna li xejna mod aħjar. Ma naħsibx li qegħdin nitalmu. Ma nistax nifhem. L-istorja tal-Kon Katedral tkompli f'dossier it-tlieta fit-8 u nofs ta' flaxija fuq one. Iltaqgħu miegħi għada fl-10 nofs ta' filgħodu għall-programm ieħor Forum. Forum għada se jiddiskuti l-edukazzjoni. Forum għada fuq One u One Radio Live. Mela wara dik il-waqfa qasira, naturalment aħna trejjaqna xi ftit għaliex ovvjament nkunu rridu nieħdu xi ħaġa aħna wkoll nispera li intom ukoll naf li qegħdin kozi kozi fid-djarkom u lesti ħafna minnkom biex jew li tirritornaw lura id-dar għax kunu ġejtu mill-qudiesa jew inkella qed tippreparaw biex tmorru min ikun irid jagħmel il-ħarġa tal-ħadd, insomma nkunu għaddejjin b'dan il-mod. Però qabel dik il-waqfa qasira jiena għattilkom li kien hemm żewġ tejjer fil-fatt narawhom fuq il-faċċata ta' quddiem. Tat times dwar il-sodot illi ikonna illi hemm fil-fatt illi minħabba n-nies li jistennew pazjenti li jidħlu fl-isptar u jdum jistennew anke jitpoġġew fil-kurituri issa suppost kellhom isibu xi forma ta' sistema biex insibu soluzzjoni. Soluzzjoni illi sal-lum nistgħu ngħidu illi għadha ma nstabitx. U hawnhekk għandna dan l-artiklu Mater Dei Hospital Additional Beds Keeping Patients Out of Corridors u fil-fatt da jitkellem waqt illi kien hemm anke intervistaw l-kap eżekuttiv tal-Mater Dei, l-inġinier Joseph Caruana, u da qed jgħid illi we have had no patients being kept in corridors since Wednesday. Ġifieri minna l-erba ma kenniex iktar pazjenti illi joqogħdu propju fil-kurituri. Ma nafx, x'opinjoni għandkom di, ġifieri irna nistennewha, hemm il-kwistjoni naf ukoll u fil-fatt illum fuq gazzett oħra jidilli hemm intervista fuq il-Malta Today anke ma' ħul Prim Ministru it-tabib Michael Gonzi illi jitkellem dwar dan ukoll.
dwar il-kura primarja primarjament, il-għalix kellu jkonna politika ta' kura primarja illi sallu ma' għada ma' waslieċ. U dik waħda mir-raġunijiet illi ħafna nies donnom edin jiffullaw. Jiffullaw biex imorru l-isplan. Naħseb għawek edin naraw fil-qasam ta' s-saxħa, unfortunately, illi għandek tinqala l-krizi u nipruvaw nimmaniġġaw l-krizi minn sena għal sena, minn flok, minn kejja li għam sptar ġdijt, 17 sena biex jimbena, u jħed jinsa naqra l-affarijiet li nqalaw dwaru l-overruns tiegħu dak għaddiet. Imma llum qegħdin naraw li dan l-isptar fl-aħħar mill-aħħar wara dik in-nefqa kollha 700 miljun ġie jiswa euros ġie jiswa. Dan mhux qed jissodisfa l-bżonnijiet ta' pajjiżna u kien hemm min jibda jitkellem li kien hemm bżonn ta' sptar ieħor, ġifieri hija xi ħaġa naħseb illi tixxukjana. U imma mbagħad wieħed jara wkoll kif semmejt Manuel, il-kwistjoni tal-primary health. Il-primary health illi ma ġietx bl-ebda mod indirizzata matul daw is-snin, kien punt ukoll li Franco De Bono kien solleva f'wieħed mill-argumenti tiegħu, imma dan huwa element li qed jinħass għax inti meta għandek sitwazzjoni bħal mija s-saħħa u s-servizz tas-saħħa b'xejn ħanajdu hekk. Jirrikjedi li inti l-pjan tiegħek ikun pjan komprensiv, ikun pjan holistiku u li jiġi qatwat fuq diversi binari. Jidher evidentement li meta nbenna l-isptar u ruħaqna qisna speċi solvejna l-problemi kollha meta ġejna għar-realtajiet qegħdin naraw li il-problemi qegħdin jimmultiplikaw irwieħhom, għandek in-nurses min jaħdem hekk li ma jkunx kontent. Għandek in-nies il-pazjenti li jitħallew fil-kuluturi, il-fatt li qed jgħidilna li minna l-erba' ma baqgħu fil-kuluturi x'għamilna. Kamra ta' wieħed daħħalna pazjent ieħor. Kien hemm xi ħadd kellimni mort narah qal li tittuq attenta x'hekk ikollu l-influenza x'in jatas jaħslek. Dik kienet ġifieri r-realtà fl-istess kamra. Ġifieri il-kwalità tas-servizz mal-lura mhux tejjeb nieħ. Għaliex għax wieħed ma ħasibx għalih. Meta niġu għar minn hekk, meta niġu biex nitkellmu u naħseb il-perit forsi jista' jgħid iktar minni biex nagħmlu solar ieħor fuq il-mater di ħanedu tindirizza l-problema, jħan nagħmel nibni solar ieħor fuq il-mater di subject tal-permessi, eċetera, eċetera. Ħafna minni sejdulek illi kif ġi strutturat minħabba li ħafna mill-makkinarju kollu qiegħed fuq il-bejt minn fuq forsi qiegħed taħt l-art jew fejdi. Iwa diffiċli ħafna x'inti inti tittamel restructuring imbagħad anke tal-mechanical and electrical engineering li tiġi swik il-belli liri. Ġifieri hija problema li ġiet sollevata minn xi esperti jew nies li jifhmu iktar minni f'dan is-settur. Ġifieri anke jekk titprova ssib soluzzjoni għall-overcrowding tgħid jiena għandu bżonn li jkun sptar bel fu mizzodda pereżempju, jgħid mela ħana għamil solari ħor ta' sodotu għandu l-faċilitajiet u nkompli nakkomoda l-affarijiet hemmhekk. Imma din tidher li hija effett problema wkoll ġifieri tara kemm dak li huwa foresight fl-ippjanar kien nieqes. Imma mbagħad għandek il-programm ta' saħħa holistika. Semmejt inti s-saħħa primarja li tidel li ġiet traskurata u issa meta titraskura xi ħaġa ma tkun trid tirranġa għandek żewġ problemi. Għandek spejjeż kbar u ddum biex tirranġax inti meta tħalli qed tiddeteriora is-sitwazzjoni, s-sistema, allura mbagħad biex terġa' tirripristina ħadd iswielek ħafna u jaħa joħodlok aktar ħin u l-problema ta' grava. Dit-tip ta' tmexxija bil-bike ride u management bike crisis hija xi ħaġa li ma tistax naċċettawha. Is-settur tas-saħħa jiena m'inhiex espert tas-saħħa u mhux se nitkellem bħala espert tas-saħħa, ġifieri ħanitkellem minn dak li meta nitkellem ma' nies jgħidu. Li kien hemm din il-biża li l-isptar jiġi privatizzat jew jiġi mhux b'xejn, ma tibqax is-saħħa b'xejn. Ħafna aspetti tas-saħħa ma mhumiex b'xejn. Min illum in-nies jagħmlu sagrifiċċji kbar biex imorru privat għax ma jistgħux jistennew fil-waiting list tal-sena, sena u nofs iċ-xhur u kemm mhu żmien tal-waiting, ċertu offert ma tistax tistenna, jew jekk tistenna tkun iworja tippreokkupat ħafna nispiċċjaw anke fuq antidepressants u mbagħad minħabba li qogħdin kwitaw fuq il-mart, eċetera, eċetera, fil tiġihom itsalzuhom mill-ħuta. Ħafna nies, speċjalment fejn involvu tfal qed ngħid jien bħala ġenituri jien nista' nitkellem, mhux se nħalli t-tifel tiegħi jistenna xhur biex imur jiġi jagħmel it-testijiet u mbagħad imur għar-riżultat tat-testijiet u nġebdu sena, ħanieħdu privat. Issa forsi jiena nista' ndaħħal idi fil-but u noħroġ 50 euro biex nagħmel konsulenza ma' konsulent. Imma ħafna nies ma jaffordjawx jissalbu biex jagħmluhom daw. Jiġifieri din huwa mit
li l-sistema ta' saħi kompletament kollha b'xej, mhix kollha b'xej le. Għal min ma jiflaħx, ħallas hija tispiċċat, mal min qed ħallas it-taxxa u jispiċċa ħallas privat, qed ħallas doppju, qed inħallsu doppju. Iġifieri hemm ħafna nies li jispiċċaw bil-forsi kollhom imorru għand konsulent. Ġes. Privat, sorry. Fuq is-saħħa fuq l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali llum li għaddejna daw u nisimgħu din kontroversja kultant li tqum għalkemm qegħdin ngħidu li daw l-elezzjonijiet li ġejjin issa fl-10 ta' Marzu se jkun hemm nofs Malta li x'sinifikat fihom jiġifieri. Ma nafx imma donnu il-reading tiegħi huwa li ikollhom dejjem sinifikat dejjem inqas donnu. Ġifieri għall-ewwel darba ħajkonna nofs Malta da tivvota, ġifieri li huwa iktar minn normal għax is-soltu kien ikollok terz. Però donnu diskussjoni sew fuq l-issues tal-Kunsill Lokali m'hawnx. Donnu il-pajjiż huwa medi biex jużu bi problemi oħrajn. Naħseb il-kampanja ma qabdit ċart. Għandek artiklu llum ta' fuq l-Independent ta' Kalleja, ta' Stephen Kalleja fuq jipprova jikkomparja jqabel il-kampanji u jgħidlek li tal-partit tant-tarns ta' forsi qed tibda tidherissa x'anke kienet. Issa llonċjaw. Imma mhux qed nara xi dibattitu kbir, ġifieri u naħseb hemm bżonn li anke jkollna dibattitu fuq il-governanza anke fuq livell lokali, ħafna għandna bżonn. Nies għadhom ħassuhom rilevanti l-Kunsill Lokali. Naħseb hemm ħafna affarijiet din anke nallaċċjahom ftit ta' qabel. Kultant, ġifieri hija ovvja li fis-sistema tas-saħħa mhux kollox huwa tajjeb, ġifieri għandek issue ta' bini, għandek issue ta' kif qed jiħendiljaw l-emerġenza. Però donnu li dejjem nibqgħu konxi li hemm il-problema, però again, min as-soluzzjoni donnu ma hemm l-ebda proċess li tgħid ħajwassu wara xi soluzzjoni tagħhom. Din tal-emerġenza jiena sa ġimgħa ilu għal nisaqam ħabib tiegħi li qasnej tal-istorja imma kienet traumatika l-esperjenza tiegħu għax ommu ta' 75 sena damet 8 sigħat l-emerġenza. Meta naslu għalihom da u l-istess bħall-Kunsill Lokali. Jidher li mhux kollox fil-governanza tal-Kunsill Lokali huwa tajjeb, ara mhux tajjeb li konna dibattitu ġifieri se post kellna riforma tal-Kunsill Lokali xi sentej ilu. Waslet għal l-oġġettivi tagħha dik ir-riforma, imma donnu di diskussjoni fil-pajjiż. Iżgħu qed noqtluha aktar milli. Naf li wasalna l-aħħar tal-programm, nixtaqt ngħid xi ħaġa jien fil-fatt. Għax għanna jitkellmu fuq l-istejjer li jidru fil-gazzetti. Jgħanna jitkellmu fuq l-istejjer. Ħafna li ma jidru. Il-ġimgħa saru żewġ affarijiet fil-diskussjoni pubblika. Il-Parlament beda jiddiskuti liġi tal-Sustainable Development. U ġiet il-nedija wara li kien hemm perjodu ta' 6 xhur konsultazzjoni, il-Politika Nazzjonali dwar l-ambjent. U l-ebda gazzetta illum ma tgħid xi ħaġa fuqhom. Li naħseb tgħid xi ħaġa dwar x'tip ta' soċjetà aħna naħseb jien. Ekku. Fil-fatt jiena xtaqt naqbad magħkom ukoll illa li xemm editorial interessanti tal-Malta Independent li jitkellem mill-klima għall-fatti hate crimes, words into action. Qed nitkellmu dwar il-hate crime minħabba l-każi li kellna dal-aħħar u jekk hemm bżonn li nkomplu niddefinixxu allura x'inhi hate crime anke kontra min għandu orjentazzjoni sesswali differenti. Hija problema soċjali din ma sifx li hija daqstant l-inċidenti anke individwali huma serji. Ekku, ekku. Li f'soċjetà nikkonsidraw rifletti soċjetà moderna, soċjetà Ewropea, soċjetà iktar liberali, hemmhekk turix nuqqas ta' żvilupp edukattiv fil-qasam ta' drittijiet ċivili wkoll x'nifhmu bid-drittijiet ċivili, allura għandix il-preġudizzji tal-passat li għadhom qegħdin jiddominaw anka l-soċjetà ma tiegħex. Huma żgħażagħ li perpetraw daw ir-reati, ġifieri nifreħendi żgħażagħ ikun iktar moħħ miftuq iktar liberali li kien xi ħadd forsi konserva stejf għandu xi 70 sena ngħid forsi kellu ġara. Sejkolli waqaf go hawnhekk ilha li ma jippermetti li dan għamel programm sħiħ fuqha hekk. Però nirringrazzjakom ħafna talli oġobkom tingħaqdu miegħi għal dan il-programm dalgħodu l-artist l-aħħar kelma minn għandek. L-aħħar kumment. X'għamilt inna sabiħ? Prinċep ġdid, għax għandna l-prinċep ġdid, l-kardinali u għal-prinċep tal-knisja. Ha,
jinħal il-ħaqri il-ġimad diħla. U inti għattajt għal-Lorenz Gonzi għax għaddu l-elezzjoni tal-Partit Nazjonalista. Tajjeb ħafna, mela, grazzi ħafna Ruben. Ringrazzja l-sponsor stana, il-Foto Classic, il-Simanġa Restaurant ta' South Street, il-Belt, kif ukoll l-Bistro Tenowan ta' Smart City u l-Manganoli Provdi l-Ħwejjeġ biex nider prezentabli il-ħadd kull nhar ta' ħadd filgħodu. Ringrazzja fuq kollox lilkom il-telespettaturi li ssegwu l-programm folji illi minn kull ġimgħa qed ikomplu dejjem jiżdiedu u ta' dan nirringrazzjakom tal-appoġġ li tagħtuna inkluż dawk li qed jingħaqdu fuq il-paġna tagħna fuq Facebook ukoll. Jiena nawguralkom il-jum it-tajjeb għal dawk li qed jaħdmu nawguralhom ġurnata ta' xogħol sfiqa, għodu attenti biex ma tweġġawx għal dawk li huma l-ġurnata off tagħhom allura iddevertu bi prudenza dawk li ħajmorru l-karnival. Ngħidilhom morru gawdu u gawdu l-kostum, għax forsi għalhekk kamiltuh il-kostum, però fuq kollox li kulħadd u x'inhu u minhu nawguralkom is-saħħa. Inkun magħkom bħall-lum tmintijiem.